Abbatil xi ħadd jiena biex jikteb play jisimha Min qatel id-Defni Caruana Galizja, kienet kummedja. U dan beda jikteb 10 faċċati wara li kiteb l-ewwel 10 faċċati, għal isma' li xejn qiegħed ma nafx fejn silaqbad immur, rajthom jiena tant kienu ħożiena daw li neħħejta. Il-play, John, ma nkitbet ħadd dan l-istess kliem li għadt lil Peppi Azzopardi, il-play ma nkitbet qatt. U jien qed niġi mtella qudiem il-qorti biex nispjega ruħi fuq il-play. Ħaġa ħażina, ovvja, spex ta' issa jiena meta jiena sibt ruħi f'din situazzjoni ktibt. Flim kuntest tellajt il-qorti fuq dik, ġifieri. Fl-acts of inquiry li jiena ġejt mixli, mhux mixli, li jiena ġejt indagat li jiena bil-plays tiegħi kont qed inħeġġeġ in-nies joqtlu lil Defni Caruana. U dik ix-xilja mela? Mhux it-tfal tagħha għamluha, mhux il-bina għamilha. Mela, bina sar ġifieri Matthews, leżem sekond, l-inkwiri saret, aħna qed nitkellmu fuq it-termini biex ma jkunx hemm konflazzjoni. Mela, aħna qed ngħidu l-inkjesta sejħu għat-tfal tagħha, il-familja tagħha fil-kien ma' of inquiry dated 19th November 1920. Lejn qed nistaqsi min għamel ix-xilja li inti bil-plejs tiegħek. Ma nafx minn dak issa saqsi. Alright. Ġifieri huma xi ħadd sema bil-plej tiegħek u qalu isma' ħjar nkellmu dal-Mario biex naraw x'qed jikteb. Jiena issa ktibt play oħra. Il-play l-oħra kienet u fil-qasir ngħidlek, importanti li ngħidlek xi fuq x'kienet. Mara xieħa ta' 90 sena li għandha 4 tfal kbar. Waħda minnhom hija blogger, l-ieħor huwa parlamentari, ieħor hija matrona tal-arti u l-ieħor huwa arkitett. Dina tmut u tħalli il-miljuni ta' miljuni tagħha, il-wirt, tħalli kollha fidejn is-seftura. Biex is-seftura tażel kif u kemm għandha tagħti lil kull wieħed mill-membri tat-tfal tagħha. All right? Dit furur u dida il-xieħa tant għamlet wirt sot li daw ma setawx imorru kontrija. Imma din nindunaw li din il-familja kienet familja sfaxxata, ħadd ma jafda f'ħadd, kollox kulħadd tar rasu, għet l-erba li huma jobodu l-xulxin. U issa naturalment sabu ruħhom qegħdin jiġu ikollhom jinżlu l-kub tiegħhom quddiem is-seftura biex dina ittihom l-aħjar bil-wirt. Mela s'issa hawnhekk Caruana Galizja ma ħareġ dak l-ewwel att. It-tieni att